għaxar kunsilli lokali ħaddu 350 elf euro biex immodernizzaw l-ibliet u l-irħula tagħhom b'aktar mobilità sostenibbli. Uħut mill-inizjattivi li se jitwettqhom il-kunsilli lokali huma marbuta mal-kunċett ta' slow streets fejn fost l-oħrajn ċertu żoni fir-raħal jew belt ikunu pedonali. L-inizjattiva li se tkun amministrata mill-kunsilli lokali rispettivi bdiet mill-viżjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u hija mibnija fuq erba' pilastri. Li għandek il-mobilità sostenibbli, l-ispazji miftuħ għall-ambjent urban u smart cities. U għaldaqstant dal-proġett qed jaħseb biex jagħti l-lokalitajiet lura lill-residenti b'mod li nibdlu priorità tal-mod taħsib tagħna li permezz ta' spazji u kuruturi sikuri fil-lokalitajiet tagħna nipprovdu aċċessibilità u infrastruttura residenti tagħna biex nħajruhom li jużaw iktar il-mixi, ir-rota jew inkella mezzi alternattivi ta' trasport iktar notfa milli l-vetturi privati tagħhom. Kienu sottometti 43 applikazzjoni u l-10 kunsilli li rċevew il-fondi sa issa huma dawk tal-Imsida, il-Fgura, in-Naxxar, San Ġiljan, Liklin, Ħalsafi, Ħaddingli, ix-Xewkija u l-Munxar. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera sostna kif fiċ-ċokon ta' pajjiżna irridu innaqsu l-emissjonijiet mill-qalba tal-irħula. Inti biex timxi favur l-ambjent f'pajjiż bħal Malta fejn għandek konġestjoni kbira ta' traffiku u l-fuq minn 400,000 karozza, tfisser irridu innaqsu l-emissjonijiet fejn nistgħu innaqsu l-emissjonijiet. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch saħaq kif dan it-tip ta' tibdil jirrikjedi kuraġġ politiku fuq livell lokali. It-toroq jaddumna bil-karozzi, ma insejna ħafna drabi li it-toroq jużawhom il-nies bil-mixi, bil-rota, bil-scooters u modi oħrajn ta' trasport, ta' mobilità. U għana etnejnu għaliex nemnu li fil-qalba tal-lokalitajiet għandhom jerġgħu jingħataw il-priorità lin-nies.